Fl-istess waqt li George Pullicino ma sabx flus biex issir ċertifikazzjoni għas-saħħa u s-sigurtà fil-Park tal-Familja f'Wied il-Għajn, ra kif għamel biex ġab il-flus għall-festini biex lejliet l-elezzjoni ġenerali fetah dan l-istess park. Dan qalu l-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli, Ambjent u Tibdil fil-Klima li Brinkat waqt il-programm TVAM il-ħamis filgħodu. Il-Ministru Brinkat qal li George Pullicino nefaq mal-45,000 euro festini biex fetaħ il-Park tal-Familja. Flus li l-Ministeru ta' Pullicino ma kellux minn fejn iħallas tant li eżatt fl-aħħar jum tal-kampanja elettorali kellha toħroġhom il-WasteServ biħlas lill-Gvern, meta din il-kumpanija diġà kellha sitwazzjoni finanzjarja ħażina. Il-Ministeru kellu l-flus għall-festini, ma kellux il-flus biex indirizza il-health and safety tan-nies li jżuru l-park. Dan ikompli juri kemm kien hemm prioritajiet ħżiena mill-amministrazzjoni preċedenti biex il-Park tal-Familja infetaħ ta' malajr qabel l-elezzjoni ġenerali. Waqt l-istess programm George Pullicino ma laqax l-isfida li għammilu l-Ministru Brinkat biex jippubblika il-pjan għall-immaniġġjar tal-park li suppost ilu li sar mill-2007. Vera, Sur Pullicino, li ma kienx hemm management plan kif qed jgħid il-Ministru? U li sar baġla kbira. Ippubblikaħ il-management plan. Ippubblikaħ. Tinduna id-differenza bejn dak ir-raġunijiet li kien qal l-Onorevoli Ministru Brinkat biex għalaq il-park u dak li qed jgħid illum? Hekk kif fl-aħħar ġimgħat rapport indipendenti tal-Management Efficiency Unit dwar il-Park tal-Familja ikkummissjonat mill-Gvern żvela nuqqasijiet kbar fit-tmexxija tal-park fosthom nuqqasijiet marbuta ma' saħħa u sigurtà. Dan il-Gvern wara li qabbad inġiniera esperti fis-saħħa u s-sigurtà sabu nuqqasijiet kbar li kellhom jiġu indirizzati minnu fih, bħal xaft kbir miftuħ, l-asti tal-futbol mhux imwaħla mal-art u ħitan baxxi ħafna li huma ta' periklu għat-tfal. Il-Ministru Brinkat qal li dan kollu ikompli jikkonferma kemm l-eks Ministru George Pullicino lanqas biss ħaħsieb iċ-ċertifikazzjoni tal-Park tal-Familja mill-lat ta' saħħa u sigurtà.